Fini essentiamus, per Christum Dominum nostrum.
missier li jista' kollox għal poplu qaddis tiegħu ngħidulu mulej dakar fil-Knisja tiegħu. Missier inti rid li jibnek ikun mill-imwiet u jidher l-ewwel lill-Apostli. Għamel li jkunu xhieda tiegħu sal-kuflar. Inti bat lill-ibnek fid-dinja biex ixandar il-bxara tajba lil-fqar. Il-mulej ma'kom, imbirku il-mulej. Niftakru fil-ħidma li ġejja mill-fidi tagħkom u mit-taħdid li ħireġ